Ommu li, naf, meta ddeċidejt li nidħol soru, żgur li ma kellix f'moħħi li se nagħmel dawn atti li bħalissa qed inkunu involuta fihom. Però ħelu ommi, ngħid lilek għax inti mara u inti tifhimni. Li qed nagħmlu huwa biex fid-dinja jkun hawn il-ġustizzja, jkun hemm in-nisa li jmexxu. Mhux din li hemm bħalissa għax korrotta. Imma nisa oħra bħala Mary li ma tagħmel xejn ħażin. Nose down! Nose down, eyes down. Ija, t-stressjax, sister, imma jena s-soltu t-tumbla naba mal-pini. Jaħasra, dak nose down t-tajlu, inkella laqad bis jikpartjalu wiċċu. U pjaċir tija jelli intella t-tumbla l-daw l-izmagati. Aw! Għalanzi, nisa. Għandek pasta wkoll. U kol, sister? Thank you, sister. Għannif, għannif, Żewġ minuti oħra u tibda taħdem il-porga. Jaħasra dik kellu bżonn naħodha jien. Ġieli indum ma nagħmel it-tim. Jien hekk kont qabel it-tfal, imma wara l-kbir, ġejt qisni jackpot. Itself, number 5. 22 is-sorijiet, ejja, sister. Issa jagħmlu ilek is-sorijiet. 30 sekond oħra. 6 and 9, 69. Meta trid. Tint, ejja. Il-meqlubin. Number 2. Tu, n-numru fejnu? Għadek ma tellajtux ta' Żewġ minuti bleżat. Qedtilkom jien, żewġ minuti u tibda taħdem il-porga. Number 2, sister, number 2, ejja, kumu fil, sister. Number 2, għandi number, sister, għandi Go in, Mary. Eight and 88. Il-bajt kollu. ċertu affarijiet ma jinbidlux. Ersaq il-bot minni jent. Ersaq il-bot minni. Li xed tirrifjutani. Inta dejjem fiex kalli moħi, imma jena għagġal mizzawweċ, kontent u jien sot. Willi, kun sot intu kol, all right? Okay, as you wish. Kif għal roġ minna ma naf jien? Jek titna bik. Għamil li pjaċir għibu. Għavolja tirrifjutani, imma jien nħobbok. Taħbib, ejja, arma. Bil-mod, t-saġ għasek faċil, ejja. By itself, number 2. Ups, issa telattu, fejn hu l-Willy? Willy, fejn mar? Fejn mar il-Willy? Kif għana qbad nirringrazzjak ta' di? Bewsa forsi? U r-ritratt emmeri għanna u koll. Ħattu. U żgur li ħattu, ċempel l-Dorjen nejdila li għanna kollox. Ma nistax nifhem kif tħallna u biex ma nagħtux fil-għajn u ngabdak il-qalziet. Titkellimx bl-ikel f'ħalqek ja ħasra. Fader, mux ħadem minni, imma kien hemm xi ħadd kontet naħra fader
u seraq li l-qalzet minn taħt il-bib. Il-gideb illi tikdeb, għajdli issa, min jista' jkun li jidħol tibqax toħodli mill-pizza li naqta jiena, se tqabbadni attak nervuż, tista' tgħidli min jidħol għandek, jisraqlek il-qalzit waqt li qed taħraq. Taf xi ġifieri, isekemm Ċernobil u tidħol waqt l-esplużjoni hekk qed ngħidu. Ċernobil fejnu, fader? Insa, il-peni fejnu. Up, ferma rara. Tassemmi x-xitan u jidirlek. Nistan kun nafa xiex tqabbidni ma' xitan laqas li għandi xi furkettum. Ifhimni furkettum għandek imma baqqon kbirek u għandek. Irġil, nifukaw u naħsbu għalfej ġibtom hawn. Mela, għandi pjan kif nistgħu niddubbaw ix-xar ta' dik l-żmagata. U eġa ħadiri, u x'inhu l-pjan? Ix-xar fejn ikun? Fil-kas tal-fader, imkiena xejlu li tal-għara. Sa mux issa rajt, meta tiġi errandi ta' Ejja, kompli. Mux għand il-ħereser? Hairdresser, għax hairdresser xi ħaġa oħra. X'taħsbu, iżda jiena naf illi dik ix-xieħa tmur daqta xara, fader! Għand Petra dik li tagħmel il-make-up ukoll ta' xarijiet. Naf minni, dawk tiflok fil-fissa ta' x'donazzjoni tuna u ta' ma xarġajt ħadd li naqta jien ma tistax taqta minn hemm. Ejja, fader mhux li jkun hemm mejja. Xiktar. Xorta biex nifhem kif ħanieħdu x-xar minn hemm aħna. Ġej, issa. Jiena naf illi xieħa sejra taqta xara nar it-tlieta. Kif issir tafhom l-informazzjoni kollha? Where there's a willy, there's a way. Issa, xi ħadd minna irid jidħol hemmhekk u jġib ix-xar. Diki. U kif ħanamlu dil-biċċa xogħol, eżin għand il-hairdresser ma jidħlux irġiel u jekk jidħol xi ħadd minna ħadd idher fixi. Naf kif jieħu x-xar minn mal-art. Issa jiena diġà ħsibta dik u għalhekk għamilt appuntament fuq waħda jisimha Teris. Teris u ħajlbes xi ħadd ta' mara, ta' Teris, nilbes jien. Wajma, bin. Int, għagħek tilbes ta' gorilla ħanżira bala b'dak li mliħal kulħadd ħajjarfek. Jiena, għas d-dejjaq jegu. Vera, jiena ħseb li intandek. Ħares lejja. Dal-fattit sitan denti użar, għas tindun dak jegu li jiena mhux marata vera, imma dixxiħa iftakru. Di ħarġet għalija tispara fuqi. Ġifiri, nisbur ħatarafni? Le, naf xinu għaddej minn moħkom it-nej li jintom, imma le, għas jek jiġi minn jiġi mintom se tarawni li besta mara diħel għant il-hairdresser. Hello, yes. Right, għandi kat. U blow. Mela, tista' tpoġġi ta' kemm il-estil sawet. Jaqaw, inti ġdida fil-raħal għax għat koncertajtek qabel? Għaxiex namen minn Santa Venera propju nerba li zita. Imma ħadding li jivanna jisibni. Imma kem dunni stinu fuq xemkien? Jien, forsex għax ġiri bur ħadding għom passiċċa jintari. Inti għali jista' jkun ma għandekx fuq assise. Hija l-ħabs. Il-ħabs? Gwardjan taġġi, ma meċe ħazin, gwardjan ħabs. Lesti ta' Grazzi. mela sekondek. Grazzi. Sta' tiġi, ma' Menija nibdew innu. Le, hej, jena l-waxing ta' ħanamel. Xi sawara u rrit imbulant il-gajni. Għax, nissuppuni ħadd infection minn fuq xi toilet, ħallini. Bida l-nar isam. Taf li anka jien kelli. Jien imur għand Dr. Wanda. Kemmi brava. Mela, jien għandam dik l-aqwa waqta.
Pari mela. Delikata ta'. Jien pos, għanda mur, għanda prima brava, għandeli, għamma mislima misliħat. Insomma, ħammur, issa nħassek il-ġimgħa d-dieħla. Ta' Nara, bejnietna mela. ciao, bye, bye, bye. Mela, ħejja ħanibdew. Kem tintelaq li naqajek joġbok? Oj, sawajek. Għalli naqa sawa. Good. Yaqsles teeth. Dak is-suf, senjura. Jek tit għandi ċas għamillek naqweksi? Le, memx għalfejn. Għandek xalfej, għandek uffa suf bħaltu kem. Ajja, ara jena, ux veru. Ej, dile, illu. Brazilian għamilli to. Ara ħannuża bil-lest. ħannuża. Ħammur. Xil-kattu l-blok. Għax għandi t-tifel ġej id-darek, ma sibni xem id-darek penik jaħjarmu. Thank you. Għandi ċons. U dal-boħra nġi zgur. Kennu bżon ta' van. Ejwa, tilni naqra. Hello. Le, tinkwetax. Tabbix għasek, ma li neħilsu mill-wili jiena u l-prej minn kunu l-kopja uffiċjali. Mbatt muxek minn hemm xejn u ħadd ma jkun jista' jżommna biex nagħmlu dak kollu li pjanajna. Intop wieħed għandi. Il-bodyguard/driver tal-prej. Irrid nara kif ħaneħles minnu. Imma le, tibżax, illum neħlisa. Ara, ħanaqtax ġejx, naħseb ġej. Ħanaqtax. Hello, all right? Isma jkollok ċans sejja daqsxejn sa Kastilja għandi bżonn ninkellmek ftit. All right, sa ġejdek, isma għalli jista' jkun. Ma tafx biex imur dal-lipsiku għax ma jrid imur b'xejn, Mhux bil-makeup remover, għaliex qed tistaqsini. Le, xejn, għax staqsitni parroċċala u ritnejna. Okej, narak. Ciao. Ngħid li jistaqsu affarijiet strambi. Fredrik! Dak fejnu. Da mhux jirrispondi l-mobile. Ibatu li daqsxejn driver, please. Mhux qiegħed hemm. Mela fejnu? Mela tajjeb, id-driver mhux hawn, iċ-chief of staff mhux hawn, għalli jista' jkun mhux xi holiday illum mhux u ma nafx. Ara, issa li ma ħadniex dik tal-microphones, hemm bżonn nagħtu każ iktar il-każ ta' ħaddingli. Imma għandi bżonnok issir taf iktar fuq dik il-mara li ċemplet. Irid inkun naf kollox fuqha. Kemm ilha tgħixem, kemm għandha tfal, irid inkun naf għala l-bomba saret ftit pass il-bot mid-dar tagħha. Jista' jkun iż-żewġ każijiet huma konnessi.
Rajt Nikol di u nibda naħdem fuqha se. Felix, iqaf il-apwatekasi. Felix! Irrid inkun naf il-movimenti kollha li jagħmel il-pipe. Irrid inkun naf kollox fuq fejn imur, x'ixtara, x'jagħmel, jekk hemm bżonn anke f'xejn imur it-toilet irid inkun naf. Ftehemna? Fidejkom, ħammur niġbor rapporti. Jib ma nafx int, imma ma nifrħux iktar ta' jieni ma niflaħx. Ma tixtieqx inneħħuh. Jo, qed nagħmel. X'qed tagħmel? Tinneħħera. Il-kidnibin sar dok għandhom tomna qarsa. Ħanneħħi ta' dam dok ma jġbunix laqqas naħseb anke ton ta' żejt ħanneħħex naqaris. Għara ħadd ftera biż-żejt? Għajja ħadd ftera b'xejn? X'għan nagħmlu biex neħilsu minnu? Ara, ismani. Il-mam fissata fuqu, il-mar fej fissata fuq il-mam. Għax il-mam taħseb li huwa tajjeb. Issa, jekk inġelwa taħseb li huwa ħażin u nuqqaw ħannejk, il-mam tikkonvinċi ruħha u tneħħelem. Tax nagħmlu ġewġ. Nagħmlu lu frame. Nafu wieħed. Xiex? Tal-frame sa milli wieħed tan-nanna tgħid kemm ġieni sabiħ. X'taħsbu? Momma. Tajbin ġewni? Iwa tajbin ħafna. Ara, dar ritratt, xtrajd il-libsa, kemm sabiħa? Kemm xerqitlek, kemm ħatta? 350 euros, imma ma tlux il-boyfriend. U żgur li ma tgħidlux, l-iktar ikun bħal tiegħek sur is-sorm. Xi dwejjaq ta' raġel. Taqallih dawn l-irġiel mhux bħal nisara xi ġmiel. Issa nikkonċentraw ftit. Mela, li rridu nagħmlu huwa nipprintjaw daw ir-ritratti u nibagħtuhom il-Prim Ministru. Tajjeb. Iġifieri, inti qed tgħidli li jien għandi bżonn 2000 oħra biex tispiċċa dawlu l-ilma u xek. Ekku, sur kappellan, u sa' ġunju tkun bil-lest. Tajjeb, mela mbagħad jkun nista' niftaħ sa' Ottubru jiena. Għax għajjej noħroġ fluse, insomma, ċuċata ħriġ s'issa, ara. Kappellan, okej. Kollu sew sor. Dik id-dar mhux ta' dik li mietet, x'kien jisimha bħalissa? Cheryl alla jaħfrila, iva, ħalli talili, rid ngħid il-knisja, lill-parroċċa, lill-parroċċa. Tajjeb. Qegħdin tirranġawha? Ija, ta' ġeja lukanda. Lukanda? Għan-nies fil-bżonn. Tajjeb, proset, proġett qaddis minn Alla. Ekku, u inti fejn sejra sor? Għandi għadja, ħammur nimposta dan. Ibata bil-posta. Le, nipreferi bl-idejn, ta' fint. Iva. Għajt sejra. Jien, dak li kelli fl-envelop, lejt veru nħossni ħażin. Fejn it-tjubija li kellu fih il-kappellan? Irrid naħseb minn fejn ħanġib 2000 euro oħra. Għax ma sax ikun nibqa' nieħu minn dak nisja xem l-isqof il-ħin kollu fuqi. 2000 euro. Bonġu. All right. Father Robert jena, inti? Father Trevor. All right. Inti Father Robert? Iwa, il-viċi kappillan tar-raħal. Il-kappillan mhu xaw għax imma daq taraħġej għax daq trid taqaddes il-qudies. Tajjeb, ġifieri nofsinhar u 5 għadu mhux hawn il-kappellan. Nofsinhar u 5? Huwa minn nies jaħseb jistana ħalli fidi ħanqaddess. Tinkweta xejn Fadel, issa qaddisa jiena. Xejn batni l-isqof biex noqgħod naqra magħkom. Isqof? Iva. Tinkweta xejn. Jiena nixtieq nara naqra kif taħdmu bħala parroċċa. Speċjalment wara l-accounts li rċivejna. Nifhem. U inti xejn tidher għadek impenjat ma xi tneħħi dak il-lipstick x'inhu. Għadu jider? ċerta ma jrid imur b'xej. Imiktar minn hekk. Qed tagħmlu rehearsal sal-miliet bil-les. Ma lej taħsbu? Ija xi l-aħjar bżmien da li tipprepara jisek sitt xhur qabel. Sitt xhur qabel. Ija sakemm taqgħod in-naċ, il-grotta u daw l-affarijiet. Ħammur għax vera sowet li impenjat. Tinkweta xejn Fad, tinkweta xejn, ħalli f'idejja. L-ewwel impressjoni. Father Robert jagħmel il-lipstick. Il-kappellan hija tard, ġifieri l-qudiesa qiegħda diġà 10 minuti tard, ħajkolli nqaddisha jiena. U jaħsbu għall-peċent tal-miliet 6 xhur qabel. Over. Il-pupa lesta. Tun ix-xahar. Ejja, Fader, ix-xahar.
M'għandux xar. Very funny. Oj, ara ma tidajx, ta? Ma nidajx. Saċerdot jien kif tidni nidaj. Ħanajdlek aħjar waħdu naqra fuq rasek. Ġeħelu. Kif mort għand il-hairdresser? Tfakkarnix illum rajt affarijiet li jiena bħala saċerdot mhux suppost nara. Fuq hekk irid inkellmek nista' niġi nqer. Le, mhux illum, rajt biżejjed illum. Immenti bħala fader ma tistax tirrifjuta bħal roċċjan milli jiġi qer. Ejja, kombinazzjoni xtrajt żarbun ġdid fuq hekk inżazzu sejjer. Ejja, għata wassa. Għamlu miegħi. Issa għajti għaj xi ħaġa lil di. Taf senar. ħanati lilek ma bid-daqtej l-intiki kellek itfa. U jitwildu bil-black eyes. Ejja, Ejja, mela xi tfal jitwildu lek bil-black eye. Ma ħajkolli tfal x'affarijiet. Fader, għamel miegħi għax tfal ma jkollokx tamma bid-daqqa l-intika għas pipi ma tibqa' tgħaddej. Ejja! Hello. Hello. Għandek il-karozza parketta ħażina, għamet minna sa tal-pulizija. Min jien? Mhux f'posta qiegħda. Kollox sew. Ħaninżel nara. Itla kollox minn idejk, għax għandna xi ħaġa urġenti x'nagħmlu. Jiena ħammur Kastilja x'rid immur fejn uħti. Ħaniġi miegħek Father Robert ħanajdlek dwar dak li qed jiġrili. X'fittaġni imxi. Mela jiena sejra mal-pipe u Octopus. Inti ġej ma' Willy? No, meljo kienu. Ajja le, għax ma tidnix lem. U inti rrid inkellmek lejlek, parlare. Fuq tal-korna. Bellajt li toro per niente, Spendere per niente. Willy, mela aħna sejrin. Ara għat mix-xejn. Zon waħda qabel ma mmorru għax Father Robert. Isma' nifti s-senajdlek. Għax qed tiġri li waħda. X'qed jiġri? Meta nkun ix-xogħol. Dak daħħalna reception ġdida. U jien biss l-oħrajn, le, jien biss. Nara bir-riċipetto. Oh, Gloria nejxels jizdejo, imma kemm għandek moħħok maħmux biex tara nixħab bir-riċipetto u int biss Alla jbirek. Jien biss l-oħrajn laqqas kas majtu. Oh, mux ovvja, jekk moħħok maħmuċ għal tal-punto illi tikkonċepix il-nizriet. Ara, ħallini. Ejja, boys, ħaniħdu l-lik. Ejja, menem. Ops. Imma muli, kif dejjem tipprovdi? Naf minn fejn ġejjin l-2000 euro? Jabala, itla kollox minn idek, għax għandna xi ħaġa urġenti x'nagħmlu. Madonna, ħaj kisser. Għajdlek ta' għajet tuħħal għaxa fuq rasek.
Titkellem sew, tajda. Basta li xajjar.